tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-lum immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Illum is-27 ta' Diċembru niftakru f'San Ġwan, apostlu u evanġelista. It-tradizzjoni tgħidilna li kien it-tifel ta' Zebedew flimkien ma' ħuh Ġakbu ltaqgħu ma' Ġesu fuq ix-xatt tal-għadira ta' Tiberjade jew il-Baħar tal-Galilija. Ġesu sejħilhom ħallew kollox lil-missierhom, lid-dajjes, lix-xbieki u marru warajh. Flimkien ma' ħuh Ġwanni kien xut speċjali. Pereżempju u ħuh u mbagħad Pietru wkoll li kien sajjid bħalhom ġew mistiedna minn Ġesu biex jidħlu fid-dar ta' Ġajru u kienu xhieda tal-qawmien ta' tifla ta' Ġajru mill-mewt. Għażilhom ukoll biex ikunu xhieda ta' trasfigurazzjoni. Għażilhom ukoll biex ikunu miegħu fl-agonija fl-ort tal-Ġetsemani. It-tradizzjoni tgħidilna li Ġwanni huwa wkoll dak li fil-Vanġelu ta' San Ġwan magħruf bħala id-dixxiplu il-maħbub, l-uniku li baqa' ma' Ġesu anke fuq ħdejn is-salib. U tradizzjoni tgħidilna wkoll li kien l-istess Ġwanni li laqa lil Marija lil mama ta' Ġesu għandu wara il-mewt ta' Ġesu. Aħna nitolbu l-interċessjoni ta' San Ġwan dan il-magħżul apostlu imma wkoll evanġelista. Apostlu tfisser mibgħut, evanġelista tfisser xi ħadd li jġib aħbar tajba. Iż-żewġ kelmiet apostlu u evanġelista ġej mill-Griek. U allura tajjeb nifhmu il-messaġġ sabiħ li tagħtina l-festa ta' dan il-qaddis illum. Aħna mibgħuta, għandna missjoni, kull wieħed waħda minna għandna missjoni. Wara kollox il-missjonari huwa dak li huwa mibgħut. Apostlu huwa kelma oħra l-missjonarju, mibgħut. X'inhi hija l-missjoni tiegħi u tiegħek? Kulħadd għandu l-vokazzjoni tiegħu. Minnu miżżewweġ, minnu single, minnu saċerdot, minnu patri, minnu artist, minnu poeta. Kulħadd għandu l-missjoni tiegħu, kulħadd apostlu. U nitolbu wkoll nkunu evanġelisti li ġifieri nkunu aħbar tajba, kultant ħabbaċċat fuq il-bieb tinduna minnu tjoħqata. Aħna meta nħabbtu fuq il-bieb ta' xi ħadd imqarbi social media jieħdu qata n-nies jew aħbar tajba bil-ġentilezza tagħna, bil-maħfra tagħna, bil-bissima tagħna. Illum ukoll nixtieq nirringrazzja l-Alla nfakkar u nfaħħar lil mulej ta' dan id-don tal-Innu Malti. Llum huwa 100 sena minn meta l-Innu Malti indaq għall-ewwel darba uffiċjalment formalment fit-Teatru Manuel. Kienet serata organizzata mit-teachers u kien grupp ta' teachers, ta' kor ta' teachers li kantaw l-Innu Malti għall-ewwel darba. Jingħad li kien hemm ukoll il-gvernatur, l-awtoritajiet kollha tad-Dipartiment tal-Edukazzjoni. U din il-kompożizzjoni ta' Robert Sammut tabib u bil-kliem sabiħ tal-Poeta Nazzjonali Dunkarm tkantata l-ewwel darba, il-poplu semaħħa, oġbitu, u mbagħad reġgħu għalulhom erġgħu għamlu jekk jogħġobkom u kulħadd qam bil-wieqfa. Aħna tajjeb nikkommovu ruħna l-aħwa meta niftakru fil-kliem tal-Innu Malti. Talba li se nagħmel wara l-omilija propju se tkun ispirata mill-kliem sabiħ tal-Innu Malti. X'aħna għaw ħafna pajjiżi li bħala l-innu għandhom talba lill-Alla u aħna li għandna di xorti l-innu tagħna
l-innu nazzjonali huwa talba lill-Alla. Tajjeb nifmu il-kliem tal-innu Malti. Ejjew nitolbu maħfra l-Alla ħuti ta' dnubietna kollha. U kif jallimna San Ġwan bl-eżempju bit-talim tiegħu nagħmlu għatta fidi f'dan Alla li sar bniedem biex jurina kemm iħobbna. Alla huwa mħabba. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Eħenna li Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla fil-oli ta' smawiet u paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natub ġieħ. Irrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla inti urejtna l-misteri tal-verb tiegħek permezz tal-Apostlu San Ġwan. Għamel li nifmu sewwa kemm nistgħu it-talim li jufissrilna hekk tajjeb. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix li jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Bidu tal-ewwel ittra ta' San Ġwanna Apostlu. Eżis, dak li kien mill-bidu, dak li aħna smajna, li rajna bajnejna, li leħ ħarisna u li missew idejna, jiġifieri l-kelma tal-ħajja, dan sanxandrulkom. Għax il-ħajja wrid ruħha u aħna rajniha u qegħdin nixdu għaliha. Qegħdin inxandrulkom il-ħajja ta' dejjem li kienet għand il-missier u li wriet ruħha lilna. Qegħdin inxandrulkom dak li aħna rajna u smajna biex intom tissieħbu magħna u l-għaqda tagħna tkun mal-missier u ma' Ibnu Ġesu Kristu. U qegħdin nikdbu dan biex il-għena tagħkom ikun sħiħ. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħaj lill-Alla. Najdu flimkien, ifirħu ġusti fil-mulej. Ifirħu ġusti fil-mulej. Il-mulej jisaltan, ħatifraħ l-art, ħajifirħu l-ħafna gżejjer. Sħab u dlamem madwaru, issewa u l-ħaq, is-sisin ta' tron tiegħu. Flimkien, ifirħu ġusti fil-mulej. Paxxema jdubu l-muntanji qudiem il-mulej, qudiem is-sit tal-art kollha. Ixandru smewiet il-ġustizzja tiegħu u l-popli kollha jaraw is-sebħ tiegħu. Flimkien, ifirħu ġusti fil-mulej. Id-dawl feċ fuq il-ġust u lena l-qalb in-nies sewwa. Ifirħu ġusti fil-mulej u faħru l-isem qaddis tiegħu. Flimkien, ifirħu ġusti fil-mulej. Lilek u Alla nfaħru, lilek bħala mulej nistqarru, lilek tfaħħar mulej il-ġema glorjuża tal-Apostli. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. Kien l-ewwel jum tal-ġimgħa filgħodu kmieni meta kien għadu dlam. U Marjam ta' Magdala ġiet ħdejn il-qabar u rat il-blata mneħħija mill-qabar.
Għalhekk telqet tiġri għand xmun Pietru u għand id-dixxiplu ieħor il-maħbub ta' Ġesu u qaltilhom għalgħu il-mulej mill-qabar u ma nafux fejn qeduh. Pietru u d-dixxiplu ieħor ħarġu u ġew ħdejn il-qabar. It-tnejn ġrew flimkien, imma d-dixxiplu ieħor ħaffef aktar minn Pietru u laħaq qablu ħdejn il-qabar. Tbaxxa u ra l-faxix tal-għażel mixħut inhem, iżda ma daħalx. Imbagħad wasal warajh xmun Pietru, daħal fil-qabar u ra l-faxix tal-għażel mixħutin u l-maktur li kien madwar rasu. Dan ma kienx mal-faxix, imma mgeswer u mixħut għalih. Imbagħad id-dixxiplu ieħor li kien l-ewwel ħdejn il-qabar daħal wkoll, ra u emmen. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Bit-talim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Forsi ta' min nistaqsu għaliex ftit jiem anzi jumejn wara l-miliet aħna raw il-Vanġelu skont San Ġwan dwar il-qawmien ta' Ġesu mill-imiet, propjament dwar il-qabar vojt ta' Ġesu. Din is-silta magħżula fil-festa ta' San Ġwan l-Evanġelista, l-Apostlu Evanġelista, għaliex it-tradizzjoni qawwija tal-komunità kienet tgħid li hu kien id-dixxiplu il-maħbub tal-mulej fil-Vanġelu ta' San Ġwan biex wieħed ikun onestu veru. Qatt m'għandna dikjarazzjoni ċara li d-dixxiplu l-maħbub tal-mulej kien Ġwanni, imma it-tradizzjoni qawwija tal-Knisja kienet li iva dan l-Apostlu kien id-dixxiplu il-maħbub. U interessanti li Marja ta' Magdala tmur għand żewġ persuni b'din l-aħbar, għalija kien xokk ukoll. Tmur għand xmun Pietru magħżul bħala l-blata, il-kap, imma tmur ukoll għand il-maħbub. Tmur għand id-dixxiplu il-maħbub. U tnej li huma jmorru fil-qabar. Ta' min jinnota kif jispiċċa il-Vanġelu jadna kemm rajna din is-silta. Id-dixxiplu ieħor, id-dixxiplu l-maħbub li kien l-ewwel ħdejn il-qabar, imma ħalla lil Pietru jidħolu l-ewwel u ra ma daħalx, imma ndaħal ra u emmen. Ra u emmen. Imma xra, ma rax il-Ġesu, il-xuxtat ra qabar vojt. Imma ftakar fil-kelma ta' Ġesu, wara 3 ijiem bejn il-bniedem jerġa' jqum, xra, ra qabar vojt, imma emmen li l-emmen dak li ra. Aħna wkoll il-vjaġġ tal-fidi tagħna huwa b'xi mod simili għal dan li qed jipprova jiddeskrivi il-Vanġelu ta' San Ġwan. Għax aħna ma rajniex lil Ġesu ħaj imma nemnu. Fil-fatt waħda mill-barkiet li hemm fil-Vanġelu stess ta' San Ġwan jgħidha Ġesu stess, ħenjin dawk li ma rawx u emnu, jgħidha fid-dialogu ma' apostlu ieħor, l-Apostlu Tomas. Imma l-ewwel qari magħżul propju għaliex xaħat li kellu l-esperjenza kbira, grazzja kbira li ikun qrib Ġesu qed jagħti xhieda li lem minn dak li ra. Dak li aħna rajna bajnejna, li lejh ħarisna, li missew idejna. U x'jgħidu mhux Ġesu il-Massu daxxa, jgħid il-kelma tal-ħajja. Dan se nxandrulkom, l-esperjenza ta' Ġesu issir kelma ta' ħajja, kelma ta' ħajja. Kemm tkun ħaġa sabiħa li għandna nagħmlu di l-esperjenza ta' intimità ma' Ġesu. Il-festa tal-lum fakkarna wkoll f'dik is-sentenza tant għażiża għall-Maltin għax għallimilna bl-amment anke bil-Latin għallimilna San George Preka, verbum Dei caro factum est, li bentalla sar bniedem. Dik hija silta mill-Vanġelu ta' San Ġwan, kapitlu 1, vers 14.
Liben talla sar bniedem, verbum Dei caro factum est. Hemmhekk hemm il-misteru kbir li qegħdin niċċelebraw dawn il-ġranet tal-miliet u nafuha dis-sentenza li tradizzjoni ta' dan l-Apostlu u l-Evanġelista il-maħbub. Nitolbu ħafna l-interċessjoni ta' San Ġwan, Apostlu Evanġelista, biex aħna nitlu f'relazzjoni ta' mħabba ma' Ġesu. Il-qalb ta' Ġesu tanti kbira li jista' jkollha kemm hawn bnedmin fid-dinja u kemm hawn bnedmin fl-istorja jkunu kollha dixxipli maħbuba ta' Ġesu. Imma jiddependi minna wkoll. Għax l-imħabba għandha bżonn tnejn almenu. U aħna nagħmlu din l-esperjenza ta' ferħ u ta' paċi jekk inkunu konvinti kemm Alla jħobbna u nirrispondu bl-imħabba għall-imħabba li rċivejna. Ejjew anke fid-dawl ta' dan iċ-ċentinarju li qegħdin niċċelebraw nitolbu propju bil-klim tat-talba tal-Innu Malti, nitolbu lil Mulej jiftakar li dejjem ħares lil pajjiżna. Ftakar kif inti dejjem ħarista. Li inti libbista lil Malta tagħna bl-isbaħ dawl, bl-oħla dawl, bid-dawl li żjed ħelu, id-dawl tal-kelma tal-Alla, id-dawl tal-Evanġelju. U nitolbu li aħna nkunu dejjem ambjent ta' ħlewwa u ta' ħarsien għal kulħadd, anke għal dawk li m'għandhomx vuċi, anke għal dawk li għadhom ma twildux. Nitolbu anke bit-talba tal-Innu Malti għad-den għal kull min għandu xi responsabilità pajjiżna, nitolbu d-dawl u d-den tal-Mulej. Nitolbu għal-ħniena u s-saħħa kemm għal min jikmanda, kemm għal ħaddiema, il-ħniena u s-saħħa li hija barka għal kulħadd. U nitolbu wkoll għal paċi u sliem, l-għaqda u sliem. Ejjew nafdaw l-interċessjoni ta' Marija għal pajjiżna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-Mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu, aħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Qaddes Mulej id-doni li qegħdin nofrulek u għallimna l-misteri tal-Verb etern tiegħek bis-saħħa tal-ikla qaddisa li għalija nġbarna. Kif biha bħal mingħajn safja u rejthom lill-Apostlu tiegħek San Ġwan. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-Mulej. Niżuħal il-Mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, Mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kull imkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Bih illum idda qudiemna l-emil tal-għaġeb tal-fidwa tagħna.
Għax meta l-verb tiegħek sar bniedem bħalna, in-natura dgħajfa tagħna kisbet ġieħ għal dejjem. U bis-saħħa tal-għaqda tiegħu magħna seħibna miegħu fl-istess ħajja bla tmiem. Għalhekk nissieħbu mal-tejja tal-anġli u b'fer kbir infaħru kuntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewit l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-oli tas-smewiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fl-oli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rahibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex nagħduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed l-inna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U qed taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu kagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Appostli b'mod speċjali l-Apostlu u l-Evanġelista San Ġwan u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu u l-ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ikda fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, ħafrinna d-nubietna bħalma nafru li minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba għalina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li jintrid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek
kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem quddiem qaddis tiegħek eħlisni meħtieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem quddiem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalli l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħidnu bit tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdajt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Dan il-misteru li ċelebrajnu Alla li tista' kollox għamel li l-verb tiegħek magħmul bniedem imxandar mill-Apostlu San Ġwan jibqa' jammar dejjem fina u li għajxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajli l-Alla. Nofru dan ir-rużarju għal bżonnijiet ta' pajjiżna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani wara l-ara tad-dem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltinatek ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art.
ħobżna ta' kuljum matina l-lum ħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kolonna u flagellat. Missierna li inti fis-smewwiet itqaddis ismek tiġi saltnatek, e kulli tritin kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina l-lum, aħfrinna d-nubietna palma nafru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru ta' tbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie nkurunat b'kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddes ismek tiġi saltnatek. Kull li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, għafrinna n-nubietna palma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Nikkonsidraw nikkontemplaw. Fil-raba misteru minn tbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbe bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna inti fis-smewwiet tqaddes ismek tiġi saltnatek, kull li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbuh u retlizzjat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikolli titin kif is-semek ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-dubietna palma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slima għalik. Lilek inajtu għalli xaħna turufnatu li teba, lilek nitnidu, aħna nibqu norfqu f'dan għal-wit ta' dmuħ. Għamela avukata tagħna, dawwallejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina. U rina waradana turufnament il-Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Tlob għalina Qaddisa Umm Alla, biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli tritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dubietna palma naħfru li minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Eben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità Qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Umm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żiet safi. Itlob għalina. Om li żiet nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-ħaġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna.
Itlob Om għalina. ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma'Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Guarda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' d-deb. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewkba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imnikti. Itlob għalina. Għajnuna tal-insar. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apposti. Itlob għalina. Sultana tal-marti. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mlista minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddis. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja. Ħenna lina. Tlob għalina għaddisom Alla Biex ikun jisoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati l-inna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa ta' ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusa mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema, idfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lil-libnek, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddis Giuseppi kun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, l-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull denni. Amen. San Giuseppe ta' qalb safja. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrocco. Itlob għalina. San Paul Missiera. Itlob għalina. San Publio. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beato Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Addis Apostlu Evangelista San Juan. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtinna t-tifkila tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk nħossu fina bla qiegħda dalek rivetinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Parust Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu. thank you